Ġiet imnedija il-pubblikazzjoni li tirrappreżenta il-proċediment tat-tieni simpożju ta' riċerka dwar l-ilwieni diversi tal-komunità LGBTIQ+ bl-isem Mapping the Rainbow. Dan il-proġett involva 16 il-preżentazzjoni minn studenti li studjaw fl-Università ta' Malta. Il-pubblikazzjoni hija riżultat ta' kollaborazzjoni bejn id-Dipartiment tal-Istudju tal-Ġenru u s-Sesswalità tal-Università ta' Malta, iċ-Ċentru tal-Informazzjoni Europe Direct, id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u l-Moviment Malti għad-Drittijiet LGBTIQ+. Dr. Claire Azzoppardi li hija waħda mill-edituri ta' dan l-istudju spjegat li din il-pubblikazzjoni tinkludi 16 il-kontribuzzjoni miġjuba taħt 5 oqsma tematiċi. Kien hemm fuq il-ġeneru, l-identità tal-ġeneru, kien hemm fuq ir-reliġjon, kien hemm fuq l-edukazzjoni, kien hemm fuq social and public policy, ġifieri għaqadnihom imbagħad taħt tal-5 temiet. Għat-tnedija ta' dan l-istudju attenda il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici li wara s-sodisfazzjon tiegħu għal dan l-istudju importanti. Huwa spjega li dawn ix-xogħlijiet ta' riċerka jikkontribwixxu lejn korp ta' għarfien li jista' jipprovdi ħarsa lejn kwistjoni speċifika relatati ma' persuni LGBTIQ+ f'Malta u jitfadaw fuq dawn l-oqsma ta' politika u l-provvista ta' servizzi li jeħtieġ li jiġu indirizzati aħjar. Il-Ministru temm jgħid li l-Gvern huwa kommess li jkompli jisma' biex bħala amministrazzjoni jkompli jiġu imbuttati aktar drittijiet. U din il-ħidma li nidejna llum hija pass ieħor sabiex inkomplu mmexxu l quddiem ħidma li ġġib il kulħadd flimkien ħalli mhux biss inbidlu l-liġijiet u nbidlu l-aspetti legali imma nirbħu l-qlub u l-imħuħ tan-nies favur ugwaljanza f'pajjiżna. Persuna tista' tikseb kopja ta' din il-pubblikazzjoni billi tibgħat email fuq lgbtiq@gov.mt.